Iffirmat it-tieni ftehim kollettiv għall-uffiċjali kurrittivi illi ser ifisser iż-żieda fis-salarju ta' mill-inqas 5,000 euro fis-sena. L-investiment huwa ta' mill-inqas 33 miljun euro fuq medda ta' 5 snin għal 400 uffiċjal korrettiv. It-titjib fis-salarju bażiku huwa komplementat fost oħrajn minn żieda sostanzjali fl-allowances tal-uffiċjali korrettivi. B'dan il-ftehim, is-sitt sigħat żieda ta' xogħol fil-ġimgħa li kienu jaħdmu l-uffiċjali korrettivi se jibdew jitħallsu għalihom bis-siegħa u nofs. Għall-ewwel darba wkoll ġie iffirmat ftehim kollettiv għal ħaddiema amministrattivi tal-Aġenzija Servizzi Korrettivi illi ammontaw għal madwar 20 persuna. Hawnhekk l-investiment huwa ta' miljun euro fuq medda ta' 5 snin. Il-ħaddiema se jgawdu fost oħrajn minn rata ta' sara ta' siegħa u nofs fost il-ġimgħa u bid-doppja fil-ħdud u l-festi pubbliċi. Dawn il-ħaddiema se jingħataw ukoll pagament ta' darba ta' 2,500 euro flimkien ma' żieda ta' mill-inqas 2,000 euro fis-sena fil-allowances. Fl-iffirmar tal-ftehimiet kollettivi, il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Servizzi Korrettivi Chris Sigiersma qal li dawn se jisarfu fi kwalità ta' ħajja aħjar għal ħaddiema kollha. Huwa importanti wkoll mill-aspett ta' human resources għax lilna jgħinna nħajru iktar nies li jitħajru jidħlu għal dil karriera tant sodisfaċenti fil-ħajja tagħhom. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni Tony Sultana qal li apparti l-kundizzjonijiet finanzjarji qed isir enfasi fuq il-bilanċ bejn il-ħajja tax-xogħol u dik personali. Irrimarka li dan jikkonferma li l-amministrazzjoni pubblika hija attraenti għal min qed ifittex karriera. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri qal li dawn il-ħaddiema kienu strumentali sabiex saret bidla totali fil-ħabs fl-aħħar snin. Minn ħabs mimli droga għal ħabs ordnat u b'tentattiv ġenwin ta' riabilitazzjoni. Tenna li se jkompli iktar investiment fihom sabiex b'ħidmietom ikomplu itejbu s-servizz.